L-ebda żblokk għal klijenti ta' Sata Bank hekk kif uħud minnhom għadhom qed jistennew flushom li kienu ġew iffriżati 9 xhur ilu. Il-kwistjoni dwar dan il-bank tmur lura s-sena li għaddiet meta spezzjoni konġunta mill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji u l-FIAU sabet li l-bank kellu sistemi dgħajfa ħafna biex jipprevjeni li jiġi użat għal ħasil ta' flus. Il-Pulizija u r-regolaturi finanzjarji kienu fetħu investigazzjoni u sabu wkoll li potenzjalment kien hemm rabta ma' traffikar ta' fuel, droga u saħansitra kummerċ ma' pajjiżi li fuqhom kien hemm sanzjonijiet internazzjonali. Dan kien wassal biex il-flus kollha fiħdan dan il-bank ġew iffriżati u fl-aħħar ġimgħat saħansitra kienet imposta somma rekord ta' 3 miljun euro bħala multa. Is-sitwazzjoni kienet ċeħtet lil numru ta' individwi, ħafna minnhom barranin imma wkoll negozji f'baħar tankwiet. The way the situation's been handled, I think is dreadful. I was told 3 Mondays ago that every Monday there'll be an update on the Financial Institute's website. Not happened. Now, whenever you go here, they keep saying to you, there's no updates. Then you read in the paper saying that monies will be released shortly, but when? 9 xhur wara dawn il-kummenti u minkejja l-wediet li s-sitwazzjoni se tissolva u l-individwi ġenwini se jieħdu flushom lura, dan għadu ma seħħx. Fil-fatt il-GRTU li tirrappreżenta lin-negozji ta' daqs żgħir u medju stqarret li ħafna klijenti tal-bank għadhom bla idea dwar meta se jieħdu flushom lura. Dan minkejja li suppost EY li ħadet kontroll ta' dan il-bank kellha tibda tirrilaxxa l-flus b'mod kontrollat, xi ħaġa li għal diversi klijenti għadha ma bdietx. Il-konsegwenzi ta' dan huma pjuttost serji bil-GRTU twissi li wħud mill-klijenti tagħha spiċċaw jaffaċċjaw problemi serji ta' flus waqt li oħrajn kellhom inaqsu l-impjegati tagħhom.